Qed tidher aktar evidenti r-rieda tal-Unjoni Ewropea li tagħti s-sem tagħha bilan li jkun hemm titjib fis-sitwazzjoni fil-Libja. Dan irriżulta mill-konklużjonijiet ta' summit tal-mexxejja Ewropej, fejn Malta u l-Italja komplew jagħmlu l-pressjoni tagħhom bilan li l-Libja titla' l fuq fl-aġenda tal-Unjoni Ewropea. Pressjoni li ħalliet ir-riżultati għax minn barra mpenċar fil-konklużjonijiet kien hemm ukoll id-dikjarazzjoni tal-President tal-Kunsill Ewropew li biħsiebu iżur Malta. Donald Tusk qal li biex il-kwistjoni tal-Libja tkun trattata aħjar sa tmiem dan ix-xahar se jżur Tunis, Italja u Malta. Fi żjara tiegħu se jkun akkumpanjat mill-Kummissarju Ewropew għall-Affarijiet Barranin Federica Mogherini li se tkun qed taħdem biex tistabbilixxi qafas li l-Unjoni Ewropea se tuża f'operazzjonijiet li tagħmel fil-Libja. Fi Brussell il-Prim Ministru Joseph Muscat esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dawn l-aħħar żviluppi. Riżultat ewlieni naħreġ minnha issa li hemm commitment Ewropew illi l-Unjoni Ewropea qed tgħid illi ħatkun qiegħda la darba jsir ftehim ta' gvern ta' nazzjonali u issa nikkwalifika x'wieħed jfisser b'dan kollu, l-Unjoni Ewropea ħatkun qiegħda tuża r-riżorsi tagħha biex timplementa dak il-ftehim. Issa mhix kwistjoni ta' pajjiż wieħed. Joseph Muscat qal li wara l-attakki li seħħew f'Tunis, l-Unjoni Ewropea rrealizzat aktar il-bżonn li tiżdied is-sigurtà fil-fruntiera tal-pajjiżi ġirien tal-Libja. Dan għaliex hemm rapporti li l-moħħ wara l-massakru f'Tunis ingħatalhom it-taħriġ fil-Libja. Il-Prim Ministru rimarka li kien hemm qbil dwar il-fatt li s-soluzzjoni fil-Libja għandha tinstab mingħajr intħil barrani. Imma soluzzjoni politika hemm options differenti tagħha. Jifieri jista' jkun hemm soluzzjoni politika parzjali, fis-sens li jekk ikun hemm xi grupp partikolari li jibqa' jwebbes rasu li ma jridx gvern ta' nazzjonali ma jridx ftehim ta' paċi, jista' jkun li dal-grupp jiġi mwarrab. U li wieħed jimxi b'dawk kollha ta' rieda tajba miż-żewġ naħat illi jridu xi tip ta' gvern ta' nazzjonali jridu xi tip ta' ftehim fil-Libja. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega li r-rwol tal-Unjoni Ewropea quddiem il-kwistjoni fil-Libja jidħol fis-seħħ meta jkun stabbilit gvern ta' għaqda nazzjonali. Mhux intervent militari qegħdin ngħidu, imma operazzjonijiet li jkunu msejħa mill-gvern ta' għaqda nazzjonali fil-Libja sabiex fost oħrajn tipproteġi żoni kritiċi fil-Libja, infrastruttura kritika bħal ajruporti, bħal binjiet tal-gvern, bħal infrastruttura tar-raffineriji taż-żejt u